Raġel ta' 56 sena tisofri feriti gravi wara l-intlaqat minn karozza f'inċident li seħħ it-tnejn fit-triq ix-xatt tal-Gżira l-ħabta tas-sitta. Kollox qed jindika li r-raġel residenti l-Gżira stess intlaqat minn karozza misjuqa minn raġel Eġizzjan ta' 51 sena residenti ta' Sliema. Tim mediku tal-ewwel għajnuna fil-post u ambulanza ħadet lir-raġel ta' 56 sena lejn l-isptar Mater Dei fejn hemmhekk kien iċċertifikat li sofra ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin. Żewġ Taljani weġġew f'inċident ta' traffiku fil-Gudja f'inċident li seħħ it-tnejn għal ħabta ta' satejn u nofs ta' wara nofsinhar fi triq l-avjazzjoni. Il-pulizija permezz ta' stqarrija qalu li fil-ħabta kienu involuti karozza ta' tip Opel Astra li kienet qed tinstaq minn raġel ta' 65 sena li jgħix il-Gudja u Toyota Yaris li kienet qed tinstaq minn Taljana ta' 29 sena li tgħix ħal-Qormi. Passiġġiera fil-karozza tal-mara kien hemm ukoll żewġ tirġiel Taljani. Fil-post issejjaħ tim mediku b'ambulanza illi ħadet li żewġ tirġiel Taljani lejn l-isptar Mater Dei fejn wieħed minnhom sofra ġrieħi ħfief u l-ieħor weġġa gravi. Anki dwar dan l-inċident għaddejjin aktar investigazzjonijiet.